Baret nafni bkien mulej, kelmtek imqazza, qalb waħda li naqad, bil-ġisem tibnek ħaj. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għaqda, hemm tamarin tmulej, hemm jintejx fil-ruħ. Merbħa għal din iċ-ċelebrazzjoni biex nawguraw il-ġurnata tajba l kulħadd fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla l-Missier u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Biex niċċelebraw din il-quddisa għal bniedma nitolbu maħfra tal-nuqqasijiet tagħna. ċerti li l-mulej jaħfrinna għax iħobbna. U għalhekk flimkien nistqarru dnubitna. Nistqarr Alla li jista' kollox u li jilkom ħuti li jien għandi ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-amin u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Il-udisa din nofru b'sufraġġju ta' Robert Ferrante. Nitolbu. O Alla, intur id-dawl tal-verità tiegħek lil dawk li jitberdu bit-triq it-tajba. Bekk tgħinhom jerġgħu jsibuha. Għamel li kull min jistqar li hu nisrani ibiet minnu kull ma jittebba lil dan l-isem u jfittex biss dak li għamillu ġieħ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarrim il-ktib tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Stiefnu kollu grazzja u qawwa kien jagħmel mirakli u sinjali kbar fost il-poplu. Imbagħad qamu xi wħud minn tas-sinagoga li jgħidula tal-Meħlusin, taċ-Ċirinej, tal-Lixandrin u ta' oħrajn miċ-Ċiliċja u mill-Asja. U bdew jaħduha ma' Stiefnu. Imma ma kellhomx ħila jaqfulu għall-erf u għall-ispirtu li bih kien jitkellem. Imbagħad xewxu xi nies biex jgħidu aħna smajnieh jidaj b'Mosè u balla. Aqlu wkoll il-poplu u x-xjuħ il-kittieba li ġew għal fuqu, qabduh u ħaduh quddiem is-Sinedriju. U ġiebu xhieda folozz biex jgħidu dan ir-raġel qatt ma jieqaf jitkellem kontra dan it-tempju mqaddes u kontra l-liġi. Smajnieh jgħid li dan Ġesu ta' Nażaret għad jieħod dan it-tempju u jbiddel id-drawwiet li tagħna Mosè. Dawk kollha li kienu bil-qiegħda fis-Sinedriju samru għajnejhom fuqu u rawlu wiċċu qisu wiċċ ta' anġlu. Il-kelma tal-mulej. Daħajr lill-Alla. Ħenjien dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Ħenjien dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Imqar jekk il-gbarat joqogħdu jqasqu fuqi fuq il-kmandamenti tiegħek jibqa' jaħseb il-qaddej tiegħek. Il-preċetti tiegħek huma l-għaxqa tiegħi huma jagħtuni l-parir it-tajjeb. Ħenjien dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Traqati u rejtek u int weġibtni. Għallimni l-kmandamenti tiegħek.
Femni it-triq tal-preċetti tiegħek biex naħseb fuq eġobijietek. Ħenjien dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Biet minni triq il-gideb, għatini fit-jubitek il-liġi tiegħek. Jien għażilt it-triq tas-sewwa, ħtart għalija id-digrieti tiegħek. Ħenjien dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Il-numru bil-wif għal-kelma tal-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Ġwan. L-għada li Ġesu mexxa fuq il-baħar, in-nies li kienu għadhom in-naħa l-oħra tal-baħar raw li hemmhekk ma kien hemm ħadd ħlief dgħajsa waħda u li Ġesu ma kienx tela fija mad-dixxipli tiegħu. Imma li d-dixxipli kienu marru weħedhom. Mela waslu xi dgħajjes oħra minn Tiberija, rib fejn kienu l-ħobż wara li l-mulej kien ratt il-ħajr. Iżda n-nies meta raw li fuqhom la kien hemm Ġesu u lanqas id-dixxipli tiegħu, telqu fuq id-dgħajsa u marru lejn Kafarnawm ifittxu lil Ġesu. U meta sabuh in-naħa l-oħra tal-baħar saqsew: Rabbi, meta ġejt hawn? Ġesu iġibhom: tassew ngħidilkom, intom qegħdin tfittxu mhux għax rajtu s-sinjali, imma għax kiltu mill-ħobż u xbajtu. Tħabbtu mhux għall-ikel li jgħaddi, iżda l-ikel li jibqa' għall-ħajja ta' dejjem. Dak li bin il-bniedem jagħtikom, għaliex lilu Alla l-Missier immarka bis-siġil tiegħu. Imbagħad staqsewh: x'għandna nagħmlu biex nagħmlu l-opri ta' Alla? Weġibhom Ġesu: l-opra ta' Alla hija din, li temmnu f'dak li hu bagħat. Il-kelma tal-mulej. Fil-ħajja tagħna nażlu dak li naħsbu li hu l-aħjar. Però Ġesu iweddibna u jgħidilna: għodu attenti xi tfittxu, għaliex jekk intom tfittxu dak il-ħobż li jgħaddi, dawk l-għażliet li taħsbu li huma tajbin, u mbagħad forsi naraw illi ma kinux tajbin. U ħafna drabi f'dan iż-żminijiet qegħdin ngħidu illi ċerti valuri intilfu. Forsi veru, però naħseb meta kien hemm nies bħalna dalgħodu hawnhekk li ġejtu hawnhekk għax għażiltu. Stajtu komplu l-passeggiata tagħkom, stajtu bdejtu x-xogħol ftit qabel u l-bqija. Imma li għażiltu li għażilna niġu hawnhekk ifisser li għandna xewqa li inkomplu nikbru, inkomplu nibnu il-ħajja tagħna fuq ċerti għażliet. U Ġesu għalilna: tfittux dak il-ħobż li jispiċċa, għax il-bniedem ma jgħix biss bil-ħobż imma b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. U dan naħseb il-messaġġ prinċipali li rridu nieħdu għal din il-ġurnata. Għaliex infittxu lil Alla? Għax nemmnu li f'Ġesu nistgħu insibu is-sens tal-ħajja tagħna. Għax il-Vanġelu spiċċa xħin dawn in-nies kienu jfittxu l-Ġesu biċċa minnhom kif qalilna hu stess ma kinux ifittxuh għax raw il-mirakoli, imma x'ħasbu li ma' Ġesu
se jkellhom il-ħobż garantit. Jiġifieri għażlu b'ċertu egoiżmu. Aħna mhux ukoll dejjem nagħżlu dak nirripeti li naħsbu li huwa tajjeb. Imma tajjeb hu dak li ġej minn Alla. Għalhekk Ġesu qal x'kien saqsew, imma x'inhi li Alla minna, x'inhi l-opra ta' Alla? U Ġesu qalilhom, temmnu f'dak li bagħat. U fl-ewwel qari smajna wieħed mill-ewwel xhieda Santu Stifnu fuq il-ħeġġa tiegħu li kellu lejn Ġesu. U ma qadx jibża la mill-barat u la min jaħseb li kien qawwi. Bidej ixandar bil-għaqal u b'kuraġġ li Ġesu verament hu il-Messija. U allura anki aħna żgħir ejjew inħallu l-Ispirtu ta' Kristu xost jagħtina daw ġdid biex l-għażliet tagħna ikunu għażliet fuq valuri li jibqgħu għal dejjem. U min iħobb għax jemmen il-Kristu, żgur se jgħix ħajja b'ċerta responsabilità, għajex ħajja ifittex li jgħix fl-għaqda fl-imħabba mal-oħrajn, għax ma nistgħux ngħidu li nemmnu fi Kristu u mbagħad ma nersqux lejn il-proxmu tagħna huma minn huma, nibdew mill-familjari tagħna. Għalhekk ejjew nażlu dak Alla li ħabbna li batilna lill-Ibnu biex jagħtina daw ġdid f'ħajjitna. Ħuti, nitolbu l-Alla l-Missier biex aħna ngħixu b'kull kelma li toħroġ minn fom Kristu li miet għal nubitna u kien mqajjem għal ġustifikazzjoni tagħna. U bit-qalb ngħidulu dawwal mulej il-fema tagħna, dawwal għad-djakoni biex jgħixu b'imħabba u ferħ il-ministeru tagħhom fix-xandi tal-kelma u fil-qadi tal-foqra nitolbu. Għal-bnedmin li jemmnu biss fil-valuri materjalisti biex jifhmu li l-importanza tal-valuri li jiġu mill-ġmiel tal-Ispirtu ta' Kristu xost nitolbu dawwal mulej il-fema. Għaż-żgħażagħ biex ma jibżgħux jiddedikaw l-enerġija tagħhom għal qadi ta' Kristu tal-Vanġelu u taħuthom nitolbu. Preghiamo insieme agli amici di Sant'Ignazio di Roma affinché la nostra fede in Cristo ci faccia sentire vicini, uniti nell'amore e perché la comunione tra le comunità cristiane sia sempre luce per l'uomo di oggi. Nitolbu. Dawwal mulej il-fema tagħna. Għalina l-koll biex l-Ewkaristija li qegħdin niċċelebraw tkun sinjal ħaj tal-fidi tagħna bl-emejjel tiegħek. Int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tubita jtajtna dan il-ħobż li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bidem li minnu jisralina il-ħobż tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit nieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissejjeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tubita jtajtna dan il-bejt li qegħdin nofrulek, frott tad-dila u xogħol il-bniedem li minnu jisralina ix-xorb tar-Ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox.
jitla qudiemek mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerta li qegħdin nagħmlulek biex issa li jogħġbok tnaddafna miħtijietna nitħejjew b'ħajja tajba għas-sagramenti ta' ħnina tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfu lubna l-fuq. Niżukħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sew mulej tajjeb u daġi tas-salvazzjoni tagħna li dolodu nistqarru l-glorja tiegħek. Id-daffer akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie s-sakrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. Wara s-sakrifiċċju u l-mewt tiegħu u qam biex ma jmux aktar. Iżda bħala vittma dejjem ħajja bla qiegħda joffrilek lilu nnifsu għalina. U bħala avukat tagħna ma jieqaf qatt jidħol għalina quddiemek. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwet tas-sema mas-setat tal-anġu u l-qaddisin jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Imbirek minn ġej fissim Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dosija. Qaddes għalhekk li tolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dam ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajh jibati ħal ħobs, ratt il-ħaj, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara rikla ħal-kalċi reġerat il-ħaj tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabbu fijek mulej, inxandru bil-fer. Għalek, aħna u namlu dam tifkira tal-mewt u l-għawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tal-salvazzjoni, u rodurek ħaj, għax oġbok til-ħana għawn u dimek biex naħduk. U mitċokontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisawijiet li jimna nieħdu sehem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taf li mħabba flimkien mal-Papa Franċesku, mal-isqof tagħna Anton, mal-Ministri u l-poplu qaddis kollu tiegħek. Ftakar fil-qaddej tiegħek Robert Ferrante li jogħġbok issa jaħlu għal għandek minn dinja. Ftakar f'ħutna dawk li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar ukoll fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, San Giuseppe, l-Apposti San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom jinfarruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla mistier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Fidi flimkien nitolbu kif għallimna Ġesu. Missirna li inti fis-smawet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jida fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubitna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fi tiġrik iżda ħriżna mid-deni. Aħrisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiba u ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet.
aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islem, nagħtikom islem tiegħi. La tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslem u laqda li jint trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħarruf talla. Danu Ġesu ir-rebbieħ fuq il-mewt. Danu l-ħaruf talla li jneħħi d-nubet tad-dinja. Ħejjin aħna l-mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna għal ħajja ta' dejjem. Tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti s-sema u l-ard, Alla kbir mulej int Alla l-għoli, sultan qawi, tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u ta' maġnida. Qaddis, qawi, tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Bħala ringrazzjament ngħidu flimkien għal tliet darbiet. Il-mulej għam tassew mill-wiet, alleluja, alleluja. Il-mulej għam tassew mill-wiet, alleluja, alleluja. Il-mulej għam tassew mill-wiet,
Alleluja, alleluja. Il-mulej għam tassew mill-luwit. Alleluja, alleluja. Nitolbu u Alla ta' dejjem tista' kollox. Int ġeddidna għal-ħajja ta' dejjem bil-qawment ta' Kristu mill-luwit. Kattar fina l-frott tal-misteru tal-għid wimla l-ruħna bil-qawwa tal-ikel li salvana u li jibqa' dejjem bi Kristu sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. U qabel ma nħallu dan is-santwarju, nafdaw fidejn Marija din il-ġurnata, din il-ġimgħa u ngħidu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Timbin is-sovissija tal-Mentuna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlobalina me timbin is-sovissija tal-Mentuna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. U Marija tlobalina me timbin. U Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba. Morru u għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Maria jifraħu tenna, Alleluja, għax dak li inti snaqlek tkun ommu, Alleluja, il-mewt reba kif kien ħabbar, Alleluja, għalina l-Allah